Il-fiduċja fil-korp tal-pulizija qed titnawwar b'mod irreparabbli b'detriment tal-pulizija onesti bis-sistema ta' impunità li daħħal gvern laburista li waslet għal nuqqas kbir ta' dixxiplina fil-korp li minna qed ibatu n-nies. Iddikjara dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Dalija meta kienet jindirizza attività politika f'Ħażabbar. Li nixtieq nirringrazzja minn qalbi u nirringrazzjawhom il-pulizija kollha serji li jagħmlu xogħolhom ta' kuljum, briskju, b'sagrifiċċju, illi jaħdmu biex jaqalaw il-paga, illi jirriskjaw biex jiddefendu lilkom u rridu nirringrazzjawhom. Waqal il-Ministru Michael Farrugia jrid iġorr ir-responsabilità politika. Jirriżulta wkoll il-Prim Ministru Robert Abela kien ilu jaf b'dan kollu iżda lil Michael Farrugia taħt Ministeru ieħor. Robert Abela jaf. U minn dak li qed joħroġ jirriżulta li kien ilu jaf Robert Abela u minkejja li kien jaf Robert Abela lill-Ministru Michael Farrugia itih Ministeru ieħor. Mela Michael Farrugia x'għandu differenti minn Justin Caruana. Mela Michael Farrugia x'jaf iktar li Justin Caruana ma tafx. Wastaqsa x'għandu differenti Michael Farrugia minn Justin Caruana li magħha Robert Abela mexa mod ieħor. Adrian Dalija qal li l-istess Ministri tal-Gvern huma responsabbli għas-serq ta' miljuni ta' euro fis-sena mill-flus tan-nies għal kumpaniji barranin. Robert Abela domandunax. Ħajqabbad bord esperti, ħajqot jara l-kontratti, ħalli jiddeċiedi meta ħanif untuhom il-flus. Għadna tinħallsuhom da. Kull ġurnata li qed tgħaddi intom qed tħallsuhom. Adrian Dalija wiegħed li jkompli jissielet fil-qorti sakemm l-isptarijiet jirritornaw għand il-poplu. Mhux b'ser imma toħduhom lura għax dawk il-flus tagħkom u jien bil-qorti mhux mort imma noħroġ biex inkun ġibt l-isptarijiet tagħna lura għal Maltin u l-Awċin. Dik hija il-weda tiegħi, il-ġlieda tiegħi. Hekk għatla ħanamel, hekk qed nagħmel u jirnexxieli inġib lura l-isptarijiet għal Maltin u l-Awċin. Meta kienet jitkellem dwar ir-riforma fih dan il-Partit Nazzjonalista, Adrian Dalija qal li se nkunu qegħdin nibdlu l-partit biex jerġa' jkun il-forza politika li tmexxi l qudiem l-interess tal-pajjiż u tal-poplu. Għax il-Partit Nazzjonalista ilu hemm 140 sena u din is-sena ħajrnexxilna inġedduh biex nuru li qed nifmu dak li qed jgħidulna iż-żminijiet. Bil-bidliet li bdew iseħħu, Adrian Dalija feraħ lil Francis Zammid Dimek u lil Censu Galja għall-inkarigi li daħlu għalihom fih dan il-partit.